Il-priġunier li l-bieraħ ħarab mis-sezzjoni tal-emerġenza fl-Isptar Mater Dei inżamm arrestat wara li wieġeb mhux ħati għall-akkuża migjuba kontrih li ħarab lill-gwardjani tal-ħabs. Julian Genovese kien eskortat mill-gwardjani hekk kif kien għall-kura fl-Isptar. Qed ikun allegat li f'ħin minnhom huwa talab biex imur ipejjeb sigarett u kien hawnhekk fejn ħarab mill-gwardjani. Il-każ seħħ l-ħabta tad-9 ta' fil-ghodu u l-priġunier reġa' nqabad madwar siegħa wara hekk kif instab fid-dar fil-housing estate f'Tażwejt. Ir-ragel ta' 53 sena jinsab il-ħabs fuq arrest preventiv fuq akkużi ta' vjolenza domestika. Ragel ta' 50 sena mill-Qawra ġie kkundannat sentejn ħabs sospiżi għal 4 snin wara li ammetta li seraq tablet mill-Qawra stess. Il-każ seħħ nhar it-tnejn 29 ta' Lulju li għadda fi triq it-turisti il-Qawra. Carmelo Gawci kien tressaq quddiem il-qorti l-għada li wettaq is-serqa u dakinhar huwa ma mmettix l-akkuża miġjuba kontrih. It-tablet insteraq minn karozza u Gawci kien ingħata l-libertà proviżorja fuq depożitu ta' €500 u €5,000 oħra bħala garanzija personali.